Festa li tmur lura sa żmien il-Kavallieri huma magħrufa għad-drab u l-armar. Qegħdin il-Birgu, belt vittorjoża fejn il-marċ ta' filgħodu isir lejlet il-festa. Festa tagħna tħabbata mal-irħula kollha. Bdew bil-fond tal-leħja, kulħadd leċalla se jagħmel, kulħadd abjad kalbi. U mbagħad jibda jaqa' mal-ħin, imma ħataqla żgurek tinżel. Birgu mifquh bil-drab sewwa u ħadd ma f'ħanna fil-kottonera. Kollox mammi u ma missieri narma, wara li mmorru narmaw niżlu nanna niklu mbagħad nisilgħu illestu għall-marċ. Il-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ ma jonqosx fil-Birgu. Aħna bħala żgħażagħ kellna sorpriża, xifniha fis-6 Awwissu għamilna mrawħa ġdejda bil-pittura, kien hawn naqra iktar entużjażmu għax anke drab tara kollu, ir-riħ ma tanix kedda. Ja binti, hija moment illi aħna t-tfal jgħidu ntellawhom ħalli jsiru jħobbu jkomplu l-festa bħalna. Qatt jiġi l-mument illi għandha tkun it-tifla li bħalma tfal oħra jitilgħu u jkomplu l-armar huma. Jekk ma nkunx hawn fid-9 ta' Awwissu, jew nkun mejjed jew il-Birgu. Kristjan Raġġo, id-direttur tal-armar tal-festa, spjega x'tagħmel din il-festa unika minn oħrajn. Għandna l-arbru l-kbir, 145 piet u bandiera kbira tal-pittura. Għandna l-ballun tradizzjonali illi beda fi żmien il-Kavallieri hawnhekk minn ġol Birgu li jinfetaħ fil-bidu tal-marċ ta' filgħodu. Festa San Lawrenz nimxu magħha dejjem liturġikalment. Ġifieri meta tkun l-10 ta' Awwissu, aħna niċċelebrawha f'nara. F'dan il-każ din is-sena ħadd tkun it-tnejn. Kun hawn il-Pontifikal Solenni filgħodu, knisja mimlija ġifieri t-tnejn jiġi meta jiġi il-Vittorjożani u anke ħafna nies minn madwar Malta jiġu apposta għall-Pontifikal ta' San Lawrenz. Mhumiex biss Vittorjożani li ġew jiċċelebraw. Ġejt mill-Awstralja biex nara l-mama u għal-festa. U għandi t-tifel niprofa nġibu miegħi meta nkun hawnhekk biex igawdu wkoll. Kbira li jiena bħallumna lażmini. Viva San Lawrenz il-patron tagħna. Jien Vittorjożana pura. Li niġi bes mal-marċ. San Lawrenz miet martri f'Ruma fl-10 ta' Awwissu tas-sena 258 wara Kristu u magħruf l-aktar tal-li tal-ġid tal-Knisja lil foqra u għall-mewt tiegħu fuq il-Gradilja.